F'April li ġej fil-kumpless sportiv tal-Kottonera mistennijiet lesta l-proġett tal-ewwel pixxina fuq ġewwa fin-naħa t'isfel ta' Malta b'investiment ta' 14 miljun euro. Dan ifisser li l-proġett ser ikun tlesta ġimgħat qabel Malta tilqa' l-logħob tal-pajjiżi żgħar. Fl-aħħar jiem tlesta x-xogħol fuq is-saqaf tal-pixxina, tlesta wkoll ix-xogħol ta' kostruzzjoni fuq id-dressing rooms, l-uffiċini, il-kmamar tal-kontroll u l-kmamar ta' ħtiġijiet sanitarji. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Mark Kutajjar qal li dan il-proġett huwa wieħed mill-aqwa proġetti sportivi li qatt saru fil-pajjiż li ser ikun qed jippermetti livell għoli ta' sport. Huwa wieħed mill-aqwa proġetti sportivi li bla dubju ta' xejn dan il-pajjiż ħajkollu. Pixxina f'qalb il-Kottonera, pixxina li għandha t-teknoloġija kollha neċessarja sabiex tkun waħda mill-aqwa pixxini tal-Mediterran. Min-naħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-isport Cliff Singrima fakkar li dan il-proġett kien imwiegħed fil-manifest elettorali Malta flimkien u ser joffri opportunità eċċellenti għal dawk kollha li ser ikomplu jitħarġu fl-isport. Ankun qegħdin naraw investiment ta' 14 miljun euro illi l-atleti tagħna ħajkunu jistgħu jibbenefikaw minnhom u allura iva inkomplu naraw kif bħala pajjiż qegħdin investu fl-infrastruttura sportiva. Il-pixxina hija ta' daqs Olimpiku u t-tul jissodisfa r-rekwiżiti tal-Federazzjoni Internazzjonali tal-Awm. Ser tkun mamra bl-aħjar teknoloġija u ser ikollha funzjoni li titla' u tinżel biex jingħataw il-lezzjonijiet fiha. Apparti hekk il-materjal ta' twaqqih ġie kollu riċiklat. Dan il-proġett jikkumplimenta l-Istrateġija Nazzjonali għall-Isport. Din hija turija ċara li l-Gvern huwa impenjat biex ikompli jsaħħaħ l-infrastruttura sportiva biex ikompli jkollna aktar suċċess fl-isport f'pajjiżna. Il-pixxina fuq ġewwa li ser tikkumplimenta l-faċilità tal-padiljun tal-kumpless sportiv tal-Kottonera ser ikollna spazju għal 400 spettatur, sala tal-konferenzi u kafetterija.